Il-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li fil-politika jagħmel għażliet skont dak li n-nies verament jixtiequ u għandhom bżonn. Partit popolari u mhux populist. Aħna dħalna fil-politika għax interessana x'senatu u mhux se nieħdu lura. Aħna partit umli li għalkemm nafu li għandna l-ħiliet u għandna t-talenti lesti li nibqgħu nisimgħu kuljum. Lesti li nibqgħu nitalmu kuljum. Lesti li nagħtu każ l-esperti mediċi. Lesti li nieħdu l-parir tal-esperti finanzjarji. Aħna nafu u rridu nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu għaliex qed nisimgħu lilkom, għaliex qegħdin nagħtu kaskom, għaliex flimkien magħkom qegħdin niktbu paġna ġdida għal pajjiżna. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed indirizza attività politika bit-tema paġna ġdida għal pajjiżna fil-lokalità tal-Mosta. Dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija, Bernard Grech qal li għandna eżempju ċar ta' Prim Ministru inkompetenti. Prim Ministru li qalilna li jrid business as usual minn Mejju li ġej. Bil-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn jgħid li l-vaċċin se jingħata lil kulħadd sal-aħħar tas-sajf. Prim Ministru, tibqax tgħaddi iż-żmien bin-nies. In-nies ejdilhom il-verità. Apparti tħassib tan-nies minħabba sitwazzjoni tal-COVID-19 hawn eluf ta' nies inkwetati li jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom jekk is-sit tad-dar fejn joqogħdu jiddeċiedi li jiftaħ il-kawża kontrihom. Int, Prim Ministru, taf li għandek bomba tal-ħin li dalwaqt tisplodi f'wiċċek u f'wiċċna. X'inti tagħmel? Dawn huma r-realtajiet li qed jinkwetaw lin-nies hemm barra. Bernard Grech qal li fl-ewwel sena tiegħu Robert Abela se jibqa' mfakkar li wettaq żewġ reshuffles f'għaxar xhur wara falliment fis-setturi l-iktar milquta mill-COVID. Sena li matula ma kienx kapaċi jogħla mill-partiġjaniżmu politiku fejn fuq issues li joqtu miqrib lin-nies bħalma hija l-liġi tad-divorzju għażel jilgħab biss logħba politika u sal-lum għadna qed nistennew abbosta miżuri li beħsiebu jemenda. Huwa qal li l-mekkaniżmu li permezz tiegħu għandha tiġi żgurata rappreżentanza aħjar u akbar tan-nisa fil-Parlament Malti huwa nieqes minn viżjoni ċara. Bernard Grech qal li fuq naħa l-oħra hemm il-Partit Nazzjonalista li l-ħidma tiegħu qed tissarraf ġid għall poplu Malti u għawċi kollu. Dan il-partit qiegħed illum ixxettel dawk ix-xtieli li bil-mod il-mod qegħdin naraw il-frott tagħhom. U li fil-ġranet, fil-ġimgħat, fix-xhur, fis-snin li ġejjin se nkunu qegħdin naqtaw dak il-frott li ħaddieħor ma jixtieqniex nersqu lejh. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kompetenza tal-Gvern tibda minn fuq net, minn Prim Ministru li fil-mument li qal li f'pajjiżna hawn in-normalità smajna b'sensiena ta' aħbarijiet li juru eżatt bil-maqlub. Għalhekk Bernard Grech appella lill-Gvern biex jingħaqad mal-Oppożizzjoni sabiex pajjiżna jirritorna għal normalità mill-aktar fiss. Normalità tfisser, Prim Ministru, li jkollna gvern illi jaħdem biex iġib il-bniedem indipendenti minnu. Normalità tfisser illi aħna ngħidu l-verità lin-nies u mhux ninħbew wara l-kliem fieraħ. Fid-dawl ta' dan kollu Bernard Grech iwiegħed stil ta' politika li ġib lura n-normalità sabiex ta' bilħaq tkun tista' tinkiteb paġna ġdida għal pajjiżna.